Għalkemm mhux dejjem tiġi apprezzata biżżejjed, l-enba Maltija hija fost l-aqwa fid-dinja għaliex il-klima Maltija hija ideali għat tkabbir ta' din il-frotta. Xhieda tat-tubija tal-enba lokali huwa l-fatt li l-inbit Malti qed jirnexxielu jiġi esportat barra minn xtutna fis-swieq li sa ftit snin ilu ma konniex noħolmu li ninfiltraw fihom. Il-kumpanija Marsovini għal dawn l-aħħar snin tinvesti bil-qawwi fl-enba Maltija, proċess li llum qed iħalli l-frott għaliex il-kumpanija mhux qed tuża għeneb importat minn barra l-pajjiż. Għamilna investiment kbir mill-lat finanzjarja. Min-naħa l-oħra għamilna investiment fl-istess ħin fil-pajjiż. Għax minflok wieħed qed jixtri għeneb minn barra minn produttur ta' għeneb Taljan qed tixtri minn Malta. Issa din raba' sena li nagħmlu hekk. Fil-preżent il-kumpanija Marsovin għandha madwar 1200 tonna raba li fihom qed jitkabbar l-għeneb, art li tammonta madwar 250 gram tal-futbol. Il-produzzjoni tal-inbit f'pajjiżna qiegħda wkoll tgħin sabiex aktar art agrikola tibqa' tħaddar anke fix-xhur sajfin meta l-art ixxotta. Tkellimna ma' Chris Kallejja, espert fil-vinikoltura rigward il-karatteristiċi prinċipali tal-enba li bija jiġi prodott il-Kassar de Malt li hija xampanja Maltija. Partikolari hija kemm kimikament u anke strutturalment kif inni magħmula tadatta ruħha għal tipi ta' enbejjed differenti. Infatti nistgħu ngħidu li bħala għeneb abjad, hija l-iktar waħda tintuża f'inbejjed ta' tipi differenti. Bħalissa pajjiżna qed jipproduċi madwar 2 miljun fl-ixkun inbit kull sena. b'60% jkun inbit abjad, 30% inbit aħmar u 10% roże.